Waqt li bejn l-1987 u l-2012 il-pensjonanti f'pajjiża kellhom inqas sostenn minn gvernijiet nazzjonalisti huma tħallew iġorru pis akbar tal-ori tal-ħajja, pis li wkoll kien ilaħħaq id-doppju ta' dak li kien hemm mill-2013 sal-lum il-ġurnata. Dan anke jekk il-kriżijiet globali fl-aħħar 12 sena kienu ferm akbar, fosthom bil-pandemija tal-COVID-19 u l-gwerra fl-Ukrajna. Tqabbil tas-sitwazzjonijiet tal-perjod in kwestjoni jikxef kif iż-żidiet fl-inflazzjoni tul 25 sena ta' amministrazzjonijiet nazzjonalisti, bl-eċċezzjoni bejn l-1996 u l-1998 kienu ferm aktar maġlin. Bil-maqlub fl-aħħar snin wara l-bidla fil-gvern fl-2013, l-inflazzjoni f'pajjiżna kienet taħt kontroll, tant fil-medja kienet nofs ta' dik bejn l-1987 u l-2012, minkejja li l-isfidi internazzjonali waslu għal splużjonijiet f'diversi prezzijiet internazzjonali, partikolarment tal-enerġija. Fl-istess waqt skont l-istatistika uffiċjali ż-żieda medja fil-pensjonijiet bejn l-1987 u l-2012 kienet nofs dik irreġistrata bejn l-2013 u l-2026, f'perjodu li fih Gvern Laburista se jkun tal-11 żieda konsekuttiva kif imħabbar fil-baġġit tas-sena d-dieħla. Taħt gvernijiet nazzjonalisti sal-2012 il-pensjonanti kollha kellhom madwar 23 euro fil-ġim inqas mill-kola. Kompletament bil-maqlub fl-aħħar 12 sena l-pensjonanti se jkunu ħaddu 32 miljun euro fil-ġim iżjed mill-kola li tixet il-politika soċjali Laburista waqt li permezz tal-akbar tkabbir fl-ekonomija qed jibqa' jgħin lil kulħadd mhux l-inqas il-faxex li żjed vulnerabbli. Dan kollu juri l-politika tal-Gvern Laburista bil-fatti tejbet lejxin tal-familji f'pajjiżna, inkluż il-pensjonanti li llum qed jgħixu b'dinjità u b'aktar sigurtà ekonomika.